F'post fuq Twitter, l-Isqof Charles J Scicluna sostna li kull min għandu l-aħjar interess għal ġenerazzjonijiet futuri u għal libertajiet ċivili għandu jippromuovi kultura ta' ħajja u mħabba responsabbli fejn ikunu promossi u protetti id-drittijiet tat-tarbija fil-ġuf. Dan intqal f'reazzjoni għal dak li qal il-Prim Ministru uxxenti Joseph Muscat fejn saħaq li jrid jibda dibattitu fuq aktar libertajiet ċivili. Mingħajr il-pis ta' karigi u programm elettorali se nkun aktar fil-libertà li ngħid dak kollu li nemmen u kif evolva il-ħsieb tiegħi dwar libertajiet ċivili. Mhux kulħadd se jarani sabiħ meta jasal dak iż-żmien. X'dawk id-drittijiet li sal-lum għadhom kliem imlisna minn taħt l-ilsien fis-soċjetà jibdew jiġu dibattuti wkoll. Waqt li f'Kordin kien qed jagħmel l-aħħar diskors tiegħu bħala Prim Ministru, Muscat sostna li qed jippjana li jibda jimbotta libertajiet ċivili ġodda li sa issa kienu meqjusa bħala tabu, fejn iżda naqas milli jgħid se jkunu eżatt. Bis-Sunday Times tindika b'mod ċar li kien qed jirreferi għall-abort. Mistoqsi mill-istess gazzetta biex ikkummenta dwar dan, Muscat naqas milli jwieġeb. Malta huwa l-uniku stat membru tal-Unjoni Ewropea li jipprojbixxi totalment l-abort. Fl-imoddi l-istess Joseph Muscat kien qal li huwa kontra l-introduzzjoni tal-abort f'pajjiżna. F'Jannar tal-2018 Muscat kien qal li Malta ma kellha l-ebda mandat li tibda dibattitu dwar l-abort. Iżda minn dakinhar il quddiem Muscat għażel li jżomm pastura fuq din id-dikjarazzjoni, tant li f'Mejju li għadda beda jbiddel femtu meta kien qal li Malta għandu jkollha dibattitu matur fuq din il-kwistjoni tant sensittiva. Waqt it-tellieqa tiegħu għal-leadership, il-mexxej elett Robert Abela saħaq kemm il-darba li hu ma kien se jdaħħal l-abort f'pajjiżna. Għalhekk ġala darba issa se jkun Robert Abela fit-tmum ta' pajjiżna, irridu naraw jekk dak li għandu f'moħħu Joseph Muscat u se jkun attwat jew le.